Fit-tieni kwarta din is-sena f'pajjiżna ġew approvati 494 permess li se jwasslu għal bini ta' 2453 residenza ġdida. Dawn iċ-ċifri ġew ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, ċifri li jindikaw żieda fil-permessi għal bini residenzjali. Meta wieħed jikkumpara din l-informazzjoni mal-istess perjodu tas-sena l-oħra, tispikka żieda ta' 9.5% fin-numru ta' residenzi ġodda. Dan fil-waqt li bħala permessi għal bini kien hemm żieda ta' 12.8%. L-istatistika turi l-akbar numru ta' permessi approvati kienu tal-appartamenti li ammontaw għal 70.9% ta' residenzi ġodda li huma 1740 tat-total. 15.7% ta' residenzi approvati għal bini kienu penthouses u allura dan kollu jfisser li l-maġġoranza tal-permessi li nħarġu kienu biex jinbnew blokok ta' appartamenti. Apparti minn hekk il-maġġoranza tal-bini approvat huwa fin-naħa ta' fuq tal-port, preċiżament 642 residenza, imbagħad fin-naħa ta' fuq ta' Malta ġew approvati ftit aktar minn 600 residenza ġdida. Min-naħa l-oħra Foundex kien hemm tnaqqis żgħir f'bini ta' residenzi ġodda hekk kif ġew approvati 358 residenza, meta fl-istess perjodu s-sena li għaddiet dan l-ammont kien ta' 475. L-akbar numru ta' residenzi ġodda ġew approvati f'San Pawl il-Baħar 224, wara din il-lokalità hemm il-Mosta b'163 residenza, ħal-Ormi b'107, il-Mellieħa b'103 u l-Imsida b'101.